aħna f'Malta konna l-uniku pajjiż flimkien mal-Ġermanja li f'dal 4 snin żidna l-ispiża fil-qasam tas-saħħa. Ħanajdilkom li tmur għand ommok l-għażiża u ma tarfekx bina jew binta kbira wisq. Illum hemm ċerti mediċini, hemm mediċina waħda partikolari per hemm oħrajn, illi dil-kundizzjoni itaffuha xi ftit. Ħadna d-deċiżjoni li dil-pinnola partikolari, dil-mediċina partikolari impoġġuha fil-lista tal-mediċini b'xejn. M'għandniex ninqdew b'dak li u iva jgħaddi, aħna maħniex hekk, mhux u iva jgħaddi, aħna rridu l-aqwa u l-aħjar għalik. Il-famuża teorija ta' Muscat illi issa għalinna mela it-tajjeb kollu tal-budget li se nagħmlu sa jżommu. Tajjeb, qed jgħidilna taxxi mhux sa jżid, qed jgħidilna illi xorta sa jaraw kif iraħħas il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma, qed jgħidilna illi ma jafx kemm sa jkun il-prezz taż-żejt il-ġimgħa d-dieħla,